Kważi sena midħul f'Malta tal-morning after pill mingħajr il-bżonn ta' riċetta tat-tabib, din ħalliet bidla pożittiva għax naqset l-abort minn ċittadini Maltin li kienu jagħmluh billi jmorru barra minn Malta. Dan żvela ċ-chairman tal-Awtoritá tal-Mediċini, il-Professur Serracino Inglott f'intervista ma' dan l-istazzjon. Serracino Inglott li kien fuq quddiem-net biex is-sena l-oħra din il-kontraċezzjoni ta' emerġenza daħlet bla xkil ta' riċetti mit-tobba, saħaq li l inqalla fuq din il-kwistjoni kien żejjed. Nistgħu ngħidu li l-istorja kollha mhux biss kienet a storm in a teacup, imma nerġgħu insostnu li naħsbu li l-introduzzjoni tal-emergency contraception waslet ukoll biex naqset l-abort minn ċittadini Maltin li kienu jagħmluh billi jmorru barra minn Malta. Skont statistika ippubblikata mis-sistema tas-saħħa Ingliża, ta' kull sena madwar 60 mara Maltija iwettqu abort f'xi sptar fir-Renju Unit. Minkejja li l-użu tal-morning after pill ma kienx wieħed straordinarju, Serracino Inglott saħaq li l-fatt li issa m'għandek bżonn riċetta tat-tabib waslet biex jinqatgħu ċertu abbużi. Il-klient li jkollu bżonn mediċina, f'dan il-każ l-emergency contraception, seta' jakkwista din mediċina mhux minn taħt il-bank, kif ngħidu aħna s-soltu, jew b'mod illeċitu u b'mod allura dak li ngħidulu black market u bekk jixtriha bi prezz mhux xieraq, però wkoll bil-periklu li jkun qed jixtri xi ħaġa li tissejjaħ counterfeit. Ġifieri xi ħaġa li mhijiex vera li hi suppost li xi ħaġa li hija mibjuwa mhux skont ir-regolazzjoni Ewropea. Mistoqsi dwar kemm hemm spiżeriji li għadhom mhux joffru il-morning after pill mingħajr ir-riċetta tat-tabib, Serracino Inglott pront jgħidilna li dawn huma vera ftit. Item jgħid li jeżistu spiżeriji li ma joffrux din it-tip ta' kontraċezzjoni għax minn fejn joperaw m'hemmx suq għaliha. In-numru huwa totalment negliġibbli u l-parti l-kbira li ma jistokkjawx l-ispiżerija huwa għax ma jistokkjawx l-emergency contraception fl-ispiżerija tagħhom huwa minħabba li m'għandhomx suq għaliha.